L-Awtorità Maltija għat-Turiżmu sa tirrestawra statwi ewlenin u antiki fil-lokalità tal-Qrendi bħala parti mill-ħidma tagħha biex tippreserva l-wirt storiku u reliġjuż f'pajjiżna. Ir-restaw se jsir fuq 3 statwi li huma tar-Ruħ, ta' Santa Marija u ta' Lourdes. Bl-istatwa ta' Santa Marija għandha storja li tmur lura kważi 400 sena. L-amministratur tal-parroċċa Fader Mario Said tenna li permezz ta' dan il-proġett raħal pal-Qrendi se jingħata dera aħjar għal dawk li jżuruh. Il-Qrendi għandu ħafna xjoffri, għandu ħafna kultura, arkitettura u anke reliġjożità. U allura nemmen ħafna illi din hija xi ħaġa sabiħa li nkomplu dak li bdew mis-sirijietna biex aħna dan kollu ngħadduh ukoll lil ulidna, lill-ġenerazzjonijiet illi ġejjin. Is-Sindku tal-Qrendi David Xkembri qal li proġetti bħal dawn huma essenzjali għar-residenti tal-lokal imma wkoll għat-turisti. Qed isir dan l-arfin kollu lej il-kappella ta' San Mattew tal-Maqluba, il-ħondoq tal-Maqluba stess bil-leġenda tagħha, il-patrimonju, l-ambjent u anke l-kultura ta' din il-lokalità. Il-Ministru għat-Turiżmu u l-Protezzjoni tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli vara dan il-proġett bħala parti minn rotta ġdida ta' turiżmu reliġjuż. L-idea hi li nħarsu lejn dan il-proġett pilota biex aħna dan ir-raħal li joffri storja u anke tradizzjoni u reliġjon inkunu nistgħu nagħtu prodott ferm aħjar lil dawk li jżuruh. Dan l-investiment fil-wirt storiku lokali huwa turija tal-importanza li l-awtorità qed tagħti fil-prodott, speċjalment dik fil-villaġġi iż-żgħar u stupendi ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.